Ġejjin minn oqsma differenti, min jistudja u min diġà daħal fid-dinja tax-xogħol. Disa żgħażagħ għażlu li minflok iqattaw il-btajjel tas-sajf jiddevertu jew jistrieħu, iddeċidew li jagħmlu xogħol ta' volontarjat ta' kważi 4 ġimgħat fil-qalba tal-kontinent Afrikan. Nhar it-Tnejn dawn id-disa żgħażagħ se jerhula għall-Żambja eżattament fid-djoċesi ta' Chipata li tmiss mal-fruntiera tal-Malawi. Hemmhekk dawn iż-żgħażagħ se jkunu qed jagħmlu bosta xogħlijiet, fost l-oħrajn jgħallmu l-itfal. Il-preparamenti għal din l-esperjenza ilhom li bdew fosthom permezz ta' seminars u workshops. Di bħal-esperjenza l-ewwel darba kemm għalija u kemm għall-grupp kollu qegħdin grupp ta' Disa li ħanitilgħu Żambja, esattament ħankunu ġo Chipata. Ix-xogħol ħajkun varjat, kulħadd inqasam min-naħa ta' djoċesi hemmhekk talbuna x-xogħlijiet tagħna speċi qasmu l-affarijiet kif huma relatati max-xogħol tagħna biex inkunu nistgħu ngħinuhom aħjar. Dawn iż-żgħażagħ se jaħdmu wkoll fuq proġetti oħra li għalihom kienu qed jiġbru l-fondi matul l-aħħar xhur. Fosthom li tinbena sistema li tella l-ilma permezz ta' 2 boreholes biex bekk l-ilma ikun aċċessibbli għal kulħadd. Għamilna fundraising biex niġbru xi flus. Ġbarna 5,500 u fuqhom u bil-flus li ġbarna ħnamlu 2 boreholes li daż-2 boreholes jġibu l-ilma li għalihom l-ilma jridu jimxu ħafna mili, ħafna toqol, ilma mhux nadif u permezz ta' aħna ġbarna biex ikollhom ilma almenu nadif. Is-sibt filgħodu dawn id-disa żgħażagħ iltaqgħu mal-Arċisqof ta' Malta Pawlu Cremona li saħaq li l-post fejn sejrin dawn iż-żgħażagħ huwa mneżżam mill-ġid materjali. Iżda huwa ġest altruist li dawn iż-żgħażagħ Maltin se jkunu qed jagħmlu maħutna l-Afrikani għaliex kulħadd xi darba jew oħra jkollu bżonn l-għajnuna mingħand xi ħadd ieħor, tenna l-Arċisqof Pawlu Cremona.